Fil-waqt li l-Partit Laburista jiddiskuti, jfassal viżjoni u jitlaq mal-ewwel biex iwettaq dak li jiġi deċiż, fejn jidħol Għawdex il-Gvern jgħid ħafna diskors u ma jwettaq kważi xejn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Anton Refalo spjega kif bħalissa m'hemmx investiment barrani sejjer lejn Għawdex u kif l-aħħar sena fetħu 3 kumpaniji biss li fi 3 snin ser jimpjegaw 8 persuni. Anton Refalo kwota kif nofs il-popolazzjoni taż-żgħażagħ Ħawċin tinsab mingħajr impjieg u kif 2 biss minn 269 ta' żgħażagħ Ħawċin li gradwaw sabu xogħol f'Għawdex stess. Aħna nemmnu li ċ-ċentru tal-Università Ġorgżira huwa ċentru li hu tajjeb jirrendi ta' benefiċċju għaż-żgħażagħ tagħna, hemm bżonn li dan iċ-ċentru nagħtuh spinta l qudiem. Il-Partit Laburista jrid li titjieb l-aċċessibilità għal Għawdex, irid jara li l-isptar ta' Għawdex jikber, jitjieb u jibda joffri ħafna aktar servizzi, inkluż dak tal-kimoterapija għal pazjenti Ħawċin. U fuq kollox irid jaħdem biex Għawdex ikun verament gżira ekoloġika u mhux ikun kunċett biss ta' tindif ta' widien. Anton Refalo tem jgħid li l-Partit Laburista fil-Gvern ser jassigura li jkun hemm awtorità tat-turiżmu f'Għawdex u Għawdex Enterprise li tindirizza l-isfidi li qed taffaċċja l-gżira. Dan kollu bil-mira ewlenija tibqa' li jinħoloq ix-xogħol u jinġiebu fondi diretti mill-Unjoni Ewropea lejn Għawdex.